Daħlet fis-seħħ il-liġi tad-dimanju pubbliku. Għal dan il-Ministru għall-Ambjent José Herrera kellu laqa informali ma' laqda non-governattiva din l-Art Ħelwa. Fl-isfond tas-serenità li jaf joffri ġnien il-mistrieħ fil-Furjana, iż-żewġ naħat irrimarkaw l-importanza li jkun preservat il-wirt storiku. Il-qofol tal-liġi nnifisha li għaddiet b'mod unanimu fil-Parlament. Liġi li ġabet sodisfazzjon tal-President Eżekuttiv ta' din l-Art Ħelwa, Marija Grazia Kassar, li temmen li hija liġi li se tagħmel differenza u li se tħalli legat importanti. Nidentifikaw, nistgħu noqgħod bil-qiegħda u nidentifikaw il-postijiet li għandhom jiġu protetti. Ġifieri dan huwa eżerċizzju li huwa importanti għall pajjiż. Hemm ħafna areas, hemm ħafna wirt mibni wkoll li forsi jista' jidħol f'dalat bħala protezzjoni u dan l-iskop ħajkun importanti biex ikollna inventarju ta' x'għandu jkun protett. Hija liġi li tagħti saħħa li l-Gvern jiddikjara dimanju pubbliku u dan għal raġunijiet ekoloġiċi u ġeografiċi. Liġi tagħti wkoll definizzjoni ta' kosta fejn il-perimetru tal-kosta se jkun ifisser dik il-parti tal-art li tinsab 15-il metru l ġewwa mill-linja tal-kosta. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera stqar li l-pass li jmiss u li tkun implementata u għalhekk li se jibdew serje ta' diskussjonijiet mal-oppożizzjoni u laqdiet non-governattivi. Issa, jiena nħoss li bħala il-Ministru responsabbli għall-Ambjent għandi nieħu l-lead ta' kif għandna nibdew nimplementaw din il-liġi. Din mhux lead se nieħdu mhux billi niddatta xi policy, imma billi niddiskuti the way forward mal-oppożizzjoni kif wieħed fil-Parlament u hekk se nagħmel għax din għandha impatt trement, però wkoll ma' nies li huma NGOs. Wan biex ma jkunx konfużjoni u biex l-affarijiet isiru b'mod koordinat. Din l-ewwel laqgħa minn sensiela li l-Ministru għall-Ambjent José Herrera qed ikollu ma' NGOs. Laqgħat li qed iwasslu biex l-NGOs irresqu l-ħsibijiet tagħhom u dak li jixtiequ f'dan il-qasam.